F'Misraħ San Girgor iż-Żejtun it-tellet edizzjoni oħra ta' Arti fil-Beraħ mill-Laqda Żejtun Organization to Empower You u l-Kunsill Lokali tal-istess lokalità. Minkejja x-xemx tiżreġ tal-ħadd filgħodu l-attività attirat lil bosta li għandhom għall-qalbhom l-arti minn arti taċ-ċeramika, xogħol artiġjanali bħal bizzilla, ġojellerija, skultura fuq l-injam, pitturi fuq it-tila u arti li serqitilna l-attenzjoni kienet l-arti tax-xugaman. Marta Żara li ilha għal dawn l-aħħar snin toħloq l-arti mix-xugaman spjegatilna eżattament x'inhi. L-arti tax-xugamani għandek ix-xugamani u l-face cloth, nitwihom, norbothom u niddekorhom. U hekk jien nista' noħloq jew decoration, jew soft toy il imbagħad x'indejqek, ġas kemm taqbad iż-żarmaħ u tużaħ. X'ħajjara tiffamiljarizza ma' din l-arti? Ħajjarni rajthom fuq il-cruise liners u jiena ma mbagħad xtaqt xi ħaġa li tista' ġorra, tista' tuża mhux ġast qed iżejjen sodda biss. Allura mbagħad dejjem nivvinta minn ħaġa l-oħra. Intant l-attività rat is-sem ta' 140 tifel u tifla li resqu tpinġijiet tagħhom u l-aqwa waħda kienet impinġija fuq karta ikbar, tpinġija li tiċċelebra l-isbuħija tad-diversità.